Il-konferenza tal-aħbarijiet li indirizza llum is-Segretarju Ġenerali ta' Gonzi PN Pawlu Borċ Olivier hija attentat ridikolu ta' min qed iħawwad fil-gideb tiegħu stess. Iddikjara dan il-Partit Laburista b'reazzjoni għal gidba ta' Borċ Olivier li kien Joseph Muscat li likja informazzjoni dwar il-każ tal-Mistra. Il-Partit Laburista qal li jkun aħjar kieku Pawlu Borċ Olivier jagħmel investigazzjoni dwar min kien qrib tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi li verament illikja l-informazzjoni dwar il-każ tal-Mistra qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Għal-konferenza tal-aħbarijiet indirizzata minn Pawlu Borċ Olivier, il-Partit Nazzjonalista għażel li ma jistidinx lil One News. Meta wara l-konferenza dan l-istazzjon għamel kuntatt mad-Direttur Informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Frank Psajla huwa qal li kien stieden lil One News u bekk tlabnieh jibatilna prova bl-email. Għall-ewwel Frank Psajla bat email imkien ma kienet tindika li l-Partit Nazzjonalista stieden lil One News u meta ġbidnilu l-attenzjoni, Frank Psajla batilna email li kienet turi li l-istedina suppost intbatet lil One News f'indirizz tal-email li ma jeżistix. Dan minkejja li l-Partit Nazzjonalista fi drabi oħra bat l-istqarrijiet tiegħu fl-email korrett ta' One News. Il-Partit Laburista qal illi kieku ma kellux faham miblul Pawlu Borċ Olivier kien jistieden lil mezzi tax-xandir kollha u mhux jibża mill-mistoqsijiet li kien se jkollu. Jekk Pawlu Borċ Olivier irid ikun jaf kif ikun lik kompla l-Partit Laburista, għandu jirreferi għall-informazzjoni li bdiet ħirġa b'mod dirett minn bejn erba' ħitan waqt il-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista fil-jiem li għaddew. Il-Partit Laburista temm jgħid li jekk Pawlu Borċ Olivier irid ikun jaf kif ikun lik, għandu wkoll jistaqsi numru ta' membri parlamentari u ex-membri parlamentari nazzjonalisti li sfaw vittmi ta' attakki feroċi minħabba leaks li ġew minn ħdan il-Partit Nazzjonalista stess.